Illum ġejna l-Belt Valletta nistaqsu liż-żgħażagħ u lill-anzjani li żgħażagħ staqsejniehom jekk ġieli xużaw dating apps bħal Tinder u Bumble u anke x'jaħsbu dwarhom u kif jagħmlu biex jiltaqgħu ma' xi ħadd li jogħġobhom. U anke lill-anzjani staqsejniehom kif jagħmlu biex jiltaqgħu ma' xi ħadd li jogħġobhom u jekk ġieli x'semgħu b'dating apps bħal Tinder u Bumble. Xejn mal-balad jinsib taf tal-linja. Kellimta? Għattela nintaqgħu, jekk niġi għadha niġi, jekk ma jiġix ma niġix. U ġiet, u bajna sejninek. Għalija mur ġabar, niltaqa' ma' xi ħadd hemm, jiena hekk iltqajt miegħu l-arus. Dak iż-żmien għax issa żmien. Konna nitilgħu sadarjali hawnhekk nippassiġġaw. Mbagħad nippikjaw waħda, fehmtu mbagħad niftehmu fejn tal-ħalib biex nintaqgħu nerġgħu. Naħseb in general ħafna nies they tend to use social media nowadays. Però I personally don't kind of like go that route. Niltaqa' ma' nies jew xi bar, jew ikunu ħbieb ta' ħbieb. U x'jaħsbu dwar id-dating apps? Ġieli użawhom jew semgħu bihom? Tinder smajt bih Bumble maqadni le, antikwata ma' ġifieri. Għax naħseb fuqhom kelli ħbieb ifhem li jiltaqgħu ma' partner u żewġu minn fuq Tinder. Meta mmur fuq xi dating app jiena eżempju ma rtax inħobbu ngħid il-veta dating apps għax ngħid li hemm xi catfish jew kellha wieħed jiġi prova jsibni xi ħaġa, jew kellha jbagħtuli xi ħaġa inappropriate li ma nħobbx. Blo, le. Li smajt bihom? Qatt ma smajt bihom, għaz naf x'inhuma. TVM News tkellem mat-terapista Marija Tart li qalet li l-online dating qed isir iktar komuni f'dawn l-aħħar snin. Qalet li permezz ta' apps in-nies ikollhom aċċessibilità għal numru ta' nies li mhumiex fiċ-ċirku tagħhom, anke nies ikbar fl-età. Minkejja dan spjegat ir-riski mentali li jistgħu jseħħu fosthom illi persuna taqa' f'ċirku vizzjuż. Dak li jkun jista' jkun illi tant kemm jispiċċa juża dal-apps li jiġi magħluq fih innifsu ħafna. Jibda juża dal-apps qatt ma jasal f'punt li jiltaqa' ma' dak li jkun. U ma jkunx kapaċi anke b'mod estrem illi ma jkunx kapaċi jiltaqa' man nies fil-verità u ma jkunx kapaċi approachja tfal jew ma jkunx kapaċi tapproachja ġuvni. It-terapista spjegat li bil-mezzi moderni ta' kif wieħed jiltaqa' man-nies, id-dating apps jistgħu jkunu soluzzjoni adegwata jekk ikunu użati b'kawtela.